il-COVID. Is-sitwazzjoni li qegħdin naraw hija li minn dak it-testijiet li għamilna l-bieraħ kellna 43 każ ġdid u allura it-total tal-każijiet huwa ta' 2247. Għamilna wkoll iktar testijiet fuq dawk in-nies li kienu diġà pożittivi skont il-protokoll tagħna u minn hemmhekk ħareġ 30 każ li issa huwa mfejjaq. U allura it-total ta' każijiet li huma recovered issa huwa ta' 1833. U l-każijiet attivi huwa ta' 399. Jekk inħarsu naqra lejn is-sitwazzjoni tal-każijiet, għandna ħafna mill-każijiet tagħna li huma qegħdin id-dar tagħhom u aħna qegħdin nibqgħu insegwuhom. Però qegħdin naraw ukoll li jkollna każijiet li qed ikollhom bżonn jidħlu l-isptar. U bħalissa għandna 8 persuni li qegħdin fl-Infectious Diseases Unit ta' Mater Dei. Għandna 4 każijiet oħra li qegħdin f'wards oħra ta' Mater Dei li huma wkoll qegħdin attrazzati biex kun jistgħu jilqgħu il-każijiet tal-COVID. Għandna persuna l-ITU li din qiegħda hemmhekk u tinsab f'kundizzjoni li hija stabbli sa issa. Għandna 8 każijiet f'Boffa u għandna 15 il-każ ukoll fis-St. Thomas. Sitwazzjoni bħalma qegħdin taraw hija sitwazzjoni fejn aħna kellna l-ewwel wave tagħna u nexxinna naqsu l-każijiet anke numru ta' ġranet fejn ma kien hemm l-ebda każijiet, però simili wkoll bħalma qed jiġri f'ħafna pajjiżi Ewropej ukoll rajna li kellna mbagħad erġajna iż-żieda tal-każijiet u koll qegħdin naraw kif aħna ċertu mezzi ta' mitigazzjoni aħna tkun qed tikkontrolla. Però wkoll rajna li f'dawn l-aħħar ġranet ukoll rajna li kien hemm erġajna żieda ftit każijiet u aħna naraw iktar quddiem ukoll kif kienu mqasmin dawn il-każijiet. Allura bħalma qegħdin taraw propju f'din il-grafika jekk inneħħu mill-numri li joħorġu pożittivi dawk l-immigranti li anka skont ma tirrakkomanda l-aqda l-ECDC huwa li dak ikunu qegħdin f'kwarantina aħna ma nkunux qegħdin inżiduhom man-numri tagħna għaliex dejjem ikunu nżammu f'kwarantina. U jekk tħares allura x'qed jiġri f'dawk il-persuni notifikati, hemmhekk qegħdin naraw li bil-mod il-mod reġajna nżilna però wkoll kellna iż-żieda fin-numru ta' każijiet. U anke jekk tħares lejn dak li ngħidulu l-average ta' dawn il-każijiet hija ċara li rġajna bdejna nżidu l-każijiet, però bil-mod il-mod ikun qed jistabbilixxi. Huwa importanti ħafna li anke f'dan il-perjodu nkunu qegħdin attenti ħafna ta' xi jkun qed jiġri ħalli naraw dejjem x'miżuri qed ikun hemm bżonn biex dejjem inti iżżomm is-sitwazzjoni kontrollata. Bħalma dejjem naraw, aħna meta ninvestigaw il-każijiet tagħna huwa importanti ħafna li inti tinvestiga biex inti dak il-persuna tara kemm minn fejn ikun ġab il-marda u anka minn min dawk in-nies li jkunu f'kuntatt miegħu ħalli dawk in-nies li kienu f'kuntatt magħhom bħalma taraw dejjem aħna nkunu qegħdin impoġġuhom f'kwarantina biex bekk aħna nevitaw li dawn ikomplu jitrażmettu lil ħadd ieħor. Però meta tara l-każijiet ikollna numru ta' każijiet li huma sporadiċi, imma mbagħad ikun hemm dawk il-każijiet li jkunu wkoll clusters. Dan huwa importanti ħafna għaliex anka skont ukoll kif anka l-Aqda Dinjija tas-Saħħa tirrakkomanda huwa importanti li aħna nevalwaw il-clusters għaliex iżjed ma jkollok numri fil-clusters inti dawn trid toħodhom f'konsiderazzjoni meta tara it-total tal-każijiet. U anke aħna meta naraw l-istampa tal-clusters ikunu indikazzjoni importanti ħafna għalina ta' x'miżuri aħna dejjem għandna nieħdu. Li qegħdin naraw meta tqabbel dawk li qed jiġri f'dan l-aħħar ġimgħa ma x'kien qed jiġri f'qabel, din naraw li f'dan l-aħħar ġimgħa komplew jiżdiedu ħafna l-family clusters. Nfakkarkom li aħna Malta l-protokoll tagħna jgħid li meta inti għandek persuni li huma pożittivi, aħna dawk in-nies li jkunu close contact magħhom nagħmluhom it-testijiet ħalli nkun nistgħu naqbduhom kmieni. Allura aħna nkunu qed naraw l-istorja iktar ċara propju anke dawn il-family clusters kif ikunu qegħdin joħorġu. Fatti f'dan l-aħħar ġimgħa qegħdin naraw li bħala family clusters kellna 51 persuna li kienu addizzjonali involuti f'din l-aħħar ġimgħa.
Ukoll bqajna dejjem bix-xejra fejn aħna qed ikollna numru ta' każijiet li jkunu relatati mal-post tax-xogħol. U hemmhekk aħna wkoll qed insaħħu wkoll il-linji gwida tagħna fuq il-post tax-xogħol ħalli n-nies kemm jista' jkun jieħdu dawk il-prekawzjonijiet meħtieġa biex jekk inserta jkun hemm xi każ fuq il-post tax-xogħol kemm nistgħu n-nies li jkunu jaħdmu ma' dak il-persuna ma jiġux affettwati. U f'din l-aħħar ġimgħa kellna 22 persuna li kienu relatati ma' clusters fuq il-post tax-xogħol. U kol bħalma semma u kol fil-medja kellna u kol cluster ta' ħaddiema li kienu qegħdin jaħdmu fuq il-Marsa Junction. Fatti kellna 21 persuna li kienu affettwati minnhom u kol b'implikazzjoni peress li dawn kienu qegħdin jaħdmu close ħafna ma' xulxin. Jgħixu wkoll flimkien, allura kellna npoġġu numru sostanzjali minn dawn il-ħaddiema li jkunu qegħdin ukoll f'kwarantina biex ikunu bħala prevenzjoni. Għandna wkoll issa xi ħaġa li aħna tajnija priorità kbira sa mill-bidunet fejn aħna ridna nipproteġu lin-nies vulnerabbli, nipproteġu l-anzjani tagħna fid-djar speċjalment fejn inti hemmhekk għandek iktar riskju fejn jekk għandek persuna waħda jista' faċilment jgħaddiha lil ħadd ieħor. U qegħdin insaħħu dejjem il-mezzi ta' prevenzjoni f'dawn il-homes anke b'ħidma mal-liċenzjar tal-djar tal-anzjani u anke ma' djar tal-anzjani infushom. Infatti, f'dan l-aħħar ġimgħa jekk tħares lejn ġara fin-nursing homes kellna 33 persuna li inkludi kemm residenti u kif ukoll carers li jaħdmu fil-homes f'tliet djar tal-anzjani. Kellna wkoll bħalma kellna qabel konna nfurmajnikom li diġà kellna clusters fil-ċentri fejn ikunu f'detenzjoni l-immigranti u f'dan l-aħħar ġimgħa kellna 31 każ ieħor. Kellna wkoll gatherings li jsiru kemm ġerament ikunu tal-familja u nkella taħbib fejn kellna 16 persuna li kienu relatati ma' clusters ta' gatherings u anka kellna wkoll grupp ta' persuni ta' sports fejn saret competition li minn hemmhekk ħarġu 10 persuni li kienu pożittivi. Allura din ix-xejra qed tħares lejn il-prioritajiet tagħna li jinkludi l-mezzi ta' prevenzjoni fil-familji li dejjem nevitaw li nkunu qegħdin f'gruppi kbar flimkien, mezzi ta' prevenzjoni fuq il-post tax-xogħol u priorità bħalissa wkoll huwa il-mezzi ta' prevenzjoni li għandna fid-djar tal-anzjani. Infatti aħna wkoll bħalissa dejjem b'eżerċizzju biex inkun nistgħu wkoll ngħinu lil dawn id-djar ta' anzjani ta' mezzi ta' infection control li huma għandhom u anke qegħdin inkomplu nsaħħu iktar lit-testjar kemm dawk il-carers li jaħdmu f'dawn il-postijiet. Diġà konna bdejna mill-bidunet nagħmluhom imissa ħankomplu nżidu iktar lit-testjar u anke t-testjar tal-residenti u infushom għaliex rridu niftakru li ħafna drabi jkollok nies li ma jkollhom l-ebda sintomi u f'dan il-każ huwa importanti ħafna iktar li naqbduhom mill-ewwel. Hawnhekk qegħdin naraw l-active cases li qiegħed ikollna, niftakru li dan ikun rifless ta' xi jkun qed jiġri qisu ġimagħtejn qabel il-każijiet li aħna ikollna pożittivi u mbagħad ir-recovery tagħhom dejjem ikun rifless xi qed jiġri, speċjalment jekk inti jkollok dawk il-każijiet li ma jkollhom l-ebda sintomi għaliex dawn ġeneralment ikunu ddikjarati mfejqa wara li inti tagħmel test wara 14 il-ġurnata. F'każijiet fejn inti jkollok, speċjalment jekk jidħlu l-isptar, ir-recovery phase tagħhom ħaddum naqra iktar għaliex inkunu rridu naraw li dawn ikunu fiequ klinikament ukoll. Għawdex mill-numru ta' każijiet li aħna għandna attivi bħalissa għandna 14 il-każ li huwa għandu residenza f'Għawdex u jekk inħarsu naqra lejn bħala il-gender ta' n-nies li qed ikollna affettwati, u hekk qegħdin naraw stampa fejn in-nisa il fuq minn 55 sena qegħdin iktar ikunu prominenti fil-figuri tagħna. U jekk inħarsu naqra lejn l-età, qegħdin naraw stampa li għalina hija importanti li ntuha l-attenzjoni bħalmet qabel għaliex qegħdin naraw li anke f'dan l-aħħar ġimgħa bħalma kien qed ikollna f'qabel qed ikollna żieda iktar f'dawk in-nies li huma anzjani. Allura dak li qabel konna qegħdin naraw il-demografija tal-każijiet li qed ikollna pożittivi qed ikunu iktar fetajiet li huma iżgħar issa qegħdin naraw li qed taffettwa wkoll l-anzjani tagħna.
U infatti jekk nieħdu l-average age ta' dawk li qed ikunu affettwati, dal-aħħar ġimgħa l-average age kienet ta' 47 li bħalma qegħdin taraw mill-ġimgħat ta' qabel din bil-mod il-mod tiela il fuq. Nibqgħu inkomplu nsaħħu aħna lit-testjar tagħna għax huwa l-aqwa mod li nistgħu naqbdu l-każijiet, bħalma qegħdin taraw hawnhekk in-numru ta' swabs li qegħdin nagħmlu huwa numru kbir ħafna u infatti huwa wieħed mill-aqwa pajjiżi li qegħdin iktar nagħmlu swabs per capita skont il-pajjiż. Swabbing centers aħna għandna fejn hemmhekk aħna għandna il-swabs li jisiru mis-swabbing centers li dawn huma drive-in centers u hemmhekk jiġu offruti lil dawk in-nies li jċemplu lill-helpline tagħna l-111 u jiġu offruti bi priorità lil dawk in-nies li jkollhom is-sintomi u mbagħad għandna dawk in-nies li huma kuntatti u anke nilqgħu wkoll it-testjar lil dawk in-nies li propju ma jkollhom l-ebda sintomi ma jħossu li jixtiequ jagħmlu test forsi ħassu lilhom infushom kienu f'riskju. U dawk ukoll aħna nofrulhom it-test. Importanti dejjem infakru fis-social distancing measures li nagħmlu li bħalissa m'għandhomx isiru dawk il-mass events, imma events oħrajn li jsiru huma ukoll kontrollati fejn inti skont il-leġiżlazzjoni ma jistax ikollok iktar minn 100 persuna f'attività li ssir barra li ssir ġewwa jew inkella attività li ssir barra ta' iktar minn 300 persuna u jekk l-attività ħajkollha iktar minn 100 persuna dan irid jiġi sottomess risk assessment lil Malta Tourism Authority. U anke nfakkarkom li standing events ma jistgħux isiru. Dawn huma kollha social distancing measures li qed isiru wkoll biex aħna nevitaw in-nies jaggregaw flimkien u anke nfakkarkom li anke f'postijiet pubbliċi ma jistax ikun hemm aggregazzjoni ta' persuni ta' iktar minn 15-il persuna f'daqqa. Ġa nfakkarkom fil-maskri li issa bil-mod il-mod din qiegħda tindara sew anke meta toħroġ barra tara li n-nies ukoll qegħdin jilbsu il-maskri. Mhux biss fuq postijiet fejn huma obbligatorji, imma anke tara li n-nies jilbsu wkoll maskri anke meta jkunu barra triq. Din hija xi ħaġa li hija tajba ħafna, l-iktar importanti nfakkar li l-maskri għandhom jintlibsu sewwa. Li jintlibsu sew biex aħna nkun nistgħu nieħdu l-benefiċċju massimu minn dawn il-maskri. Il-miżura biex inkomplu naqsu ir-riskju li jidħlulna każijiet iktar minn barra minn Malta hija minn din il-leġiżlazzjoni li wkoll ħarġet fejn aħna nagħmlu evalwazzjoni tar-riskju ta' każijiet f'pajjiżi oħrajn darba f'ġimgħa u abbażi ta' dak li qed jiġri f'dak il-pajjiż fejn naraw li hemm riskju għoli aħna nkunu qegħdin inżiduhom fl-amber list tagħna. U propju anke mill-evalwazzjoni li għamilna matul din il-ġimgħa rajna issa li Franza wkoll qiegħda taqa' fil-kategorija fejn aħna qed nikklassifikawha bħala Amber Country, propju dawk in-nies li ġejjin minn Pariġi u Marseille minn nofs il-lejl tal-lejla jridu jippreżentaw test ukoll. Aħna nagħmlu wkoll random testing propju fl-ajruport tagħna fejn għamilna s-setup biex nagħmlu t-test minn hemmhekk stess u sa issa kellna minn meta bdejna mit-22 propju ta' Awwissu sa issa kellna 6 persuni li sibnihom pożittivi. Dawn kienu kollha ġejjin minn Spanja. Allura dawn is-6 każijiet pożittivi huma għalina każijiet li frankati milli setgħu kienu qegħdin iferxu dan il-mard ġa pajjiżna. Nfakkarkom fil-mezzi ta' prevenzjoni ta' social distancing, maskri, hand hygiene u l-protezzjoni tal-vulnerabbli. Kemm huwa importanti iktar issa li bil-mod il-mod nibdew nersqu lejn il-staġun tal-influenza u allura ħajkollna iktar viruses jiċċirkulaw madwarna. Nfakkarkom li jekk niżviluppaw is-sintomi iċċemplu l-111 u aħna hemmhekk għandna l-għajnuna biex inkun nistgħu nigwidawkom fuq x'jiġri u anke biex nibukkjaw it-test. I'd like to pass on a message in English. Welcome everyone to the COVID bulletin on the situation in COVID in Malta. We have had over the past 24 hours 43 new cases, so the total number of new cases is 2,247. We had 30 people who have recovered, so the total of recovered people is 1,833. And so the number of active persons is 399.
We have been following the situation and evaluating each case that is notified to us, each case which is positive, and also looking at the scenario whereby we are seeing a number of clusters. Many of the clusters relate to family gatherings or people who are in close contact within the family itself. Many of them will be identified through our contact tracing. We have identified a number of clusters related to the workplace, a number of clusters related to migrant centers, and also we are seeing a situation whereby there are a number of old people's homes who are being affected as well, and we are taking all the measures in order to protect our vulnerable people. From tonight, we will be adding another country to the amber list, whereby all people who are coming from France, from Paris and Marseille, will need to come present a negative PCR COVID test. And we also have testing at our airport at random for people who would not have brought this test with them. Our appeal is to continue to follow the mitigation measures and ensure social distancing, the use of the masks, hand hygiene, and protection of the vulnerable. Thank you. Naddu għal-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Salimlek, Prof. Gawċi, Klawdi Kolejrom il-ġurnal Orizzont. Kelkom każijiet ta' xi ħadd illi fieq u kellu jerġa' jiddaħħal l-isptar minħabba effetti fuq saħħtu li ħalla l-COVID-19? Grazzi. Mela, bħalma tkun qed tara aħna l-maġġor parti tal-każijiet li kellna ħafna minnhom kienu nies li ma kellhomx sintomi, but were 20% minn dawn, però kien hemm oħrajn li kienu wkoll kellhom is-sintomi minnhom li setgħu jibqgħu id-dar imma kien hemm oħrajn li kellhom bżonn jidħlu l-isptar. S'issa ma kellniex persuni li kellhom bżonn propju jidħlu l-isptar minħabba li kellhom sintomi li huma qawwijin. Però li kellna każ fejn kellna persuna li kienet diġà ittestjata pożittiva qabel u issa wara xi 3 xhur reġgħet ħarġet pożittiva. Però s-sintomi li għandha dil persuna huma sintomi li huma minimi u m'għandhom bżonn jidħlu l-isptar. Milli jidher dan ikun każ ta' infezzjoni ġdida, però qegħdin naraw ukoll u nistennew mill-ECDC li propju ħatoħroġ ukoll linji gwida propju f'dawn il-ġranet biex tkun tista' tagħti iktar informazzjoni lill-awtoritajiet tas-saħħa madwar l-Ewropa fuq sitwazzjonijiet bħal dawn. Għaliex mhix l-ewwel darba li ġie rrakkontat ukoll fil-letteratura fejn kien hemm xi każijiet li diġà kienu pożittivi u mbagħad kienu fiequ u mbagħad wara li għadda xi ħin dawn jew żviluppaw is-sintomi u ttestjaw pożittivi u allura jerġgħu jiġu għall-attenzjoni tal-awtoritajiet. Aħna f'każijiet bħal dawn nieħdu l-prekawzjonijiet meħtieġa filli nittrattawh daqskieku jisja kienet infezzjoni ġdida lura aħna nerġgħu dak il-persuna npoġġuh f'iżolazzjoni u nerġgħu nagħmlu l-contact tracing. Sakemm aħna nkun qed ikollna aktar linji gwida ta' propju kif jiġu klassifikati dawn il-każijiet u anke x'għandu jsir. Insalimlek, Professur Gawċi, għandi bżonn aġġornament tal-każijiet pożittivi fl-IDU, fl-ITU, forsi l-kundizzjoni tagħhom, jekk għandhomx kundizzjonijiet underlying, u anke mill-isptar Mount Carmel. U kemm hemm każijiet attivi fiċ-ċentri magħluqa, forsi kienx hemm każi ġodda, irkupru u forsi xi mwiet. Żewġ mistoqsijiet waħda fuq l-iskejjel, jimporta tuqgħod tikklarità anke ħabba l-ġenituri. Il-ġenituri huma mħassbin fuq kemm se jkun hemm studenti fi klassijiet. Tistgħu tagħtu ftit spjegazzjoni dwar dan u jekk għallem ikun assenti, it-tfal se jmur fi klassijiet oħra jew se jinbagħtu d-dar. Finalment fuq l-isplużjoni ta' każijiet f'djar tal-anzjani. Kif se tipprevjenu milli din tinferex fid-djar tal-anzjani oħra? Grazzi ħafna, kollha mistoqsijiet importanti. Mela jekk nibdew fuq is-sitwazzjoni tal-immigranti bħalma semmejt kellna numru ta' każijiet ġodda ta' migranti l-aħħar ġimgħa. Fakkarkom li maġġor parti ta' dawn il-każijiet huma każijiet hemm minnhom mingħajr sintomi ta' xejn u propju aħna nkunu qegħdin nsibu dal-każijiet kollha għaliex anke meta jkollna każ wieħed aħna nkunu qegħdin nittestjaw il dawk kollha li jkunu qegħdin madwarhom.
Is-sitwazzjoni fiċ-ċentri fejn jinżammu l-immigranti, nfakkarkom li kellna 106 qabel li dawn issa kollha recovered. Fil-lister għandna 35 cases li kollha hemmhekk qegħdin dawn fiċ-ċentru, però għandna wieħed li qed jinżamm fl-Isptar Monte Carmeli u għandna ieħor qed jinżamm Boffa. Il-Marsa għandna 37 cases u tnejn minn dawn diġà huma recovered u ħalsafi kellna 1 case. Fuq il-każijiet li għandna fl-Infectious Diseases Unit bħalmet għandna 8 persuni hemmhekk li minn dawn 3 minnhom li mhumiex f'qagħda li hija stabbli. Fuq l-iskejjel aħna min-naħa tal-awtoritajiet tas-saħħa ħriġna dawk il-linji gwida li huma bbażati fuq evidenza u wkoll huma bbażati fuq dawk il-linji gwida li ħarġet ukoll l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa ta' x'inhu l-aħjar mod li inti tista' timmitiga r-riskju li jista' jkun hemm fl-iskejjel u anke l-ħidma ta' x'għandu jsir meta jkun hemm każ. Aħna min-naħa tagħna anke skont l-informazzjoni li u rakkomandazzjonijiet u anke x'qegħdin jagħmlu pajjiżi oħra, rakkomandazzjoni tagħna hija li fejn jistgħu jevitaw li jkun hemm ħafna hemm tfal ma' xulxin, ħalli inti dejjem tnaqqas ir-riskju li inti tinfresh fejn it-tfal. Allura kemm jista' jkun il-grupp ta' tfal jinżamm kemm jista' jkun żgħir. U anke li d-distanza minn tifel għal ieħor meta jkunu qegħdin bil-qiegħda fil-klassi irid ikun ta' 1.5 meters jew inkella iktar. Fuq meta inti għandek teachers li huma assenti, naħseb dik aħjar ikun jistgħu jwiġbuha il-Ministeru tal-Edukazzjoni għaliex l-implementazzjoni ta' dawn il-linji gwida jridu jagħmluha huma jafu l-aħjar kif jistgħu jħadmuha. Fuq il-homes bħalma semmejt, aħna għandna l-miżuri ta' prevenzjoni fejn kull home għandha l-esperti tagħha anke fuq infection control, kif huma jevitaw li jkun hemm firxa minn persuna għall-oħra, però aħna wkoll qegħdin intuhom l-għajnuna tagħna wkoll minn esperti fuq infection control biex nkun nistgħu ngħinu kemm il-dawk li bħalissa għandhom il-każijiet. Imma anke wkoll dawk il-homes l-oħrajn li m'għandhomx każijiet biex huma wkoll ikunu jistgħu jipprevenu. U barra minn hekk ukoll aħna qegħdin nagħmlu dak li ttestjar kemm lir-residenti f'dawn il-homes imma wkoll lill-istaff u l-carers li jkunu qegħdin hemmhekk għaliex huwa importanti li jkun hemm dan it-testjar regolari ħalli meta jkun hemm xi każ jinqabad mill-ewwel. Nfakkarkom ukoll li mod ieħor kif tista' ukoll tidħol infezzjoni f'dawn il-homes hija permezz ta' il-viżitaturi li jmorru jaraw l-anzjani. U allura bħalma rajtu ilna issa li meta bdew jerġgħu jiżdiedu l-każijiet mill-ewwel ħadna l-miżura flimkien mal-Ministeru responsabbli mill-anzjani biex ma jkunx hemm direct physical contact mal-viżitaturi u allura hemmhekk ikunu qegħdin jarawhom propju minn barra l-perspex. U dak hemmhekk tkun qed tnaqqas dejjem ir-riskju li jista' jkollok xi ħadd mill-viżitaturi li qiegħed fil-komunità allura jista' jkollu il-virus u jkun qiegħed jgħaddija lil ħadd ieħor. Nsellimlek Prof. Gawċi Albert Gallia, Malta Independent. L-ewwel mistoqsija, tul din l-aħħar ġimgħa kelmitna persuna li qaltilna li kienet ma' grupp ta' ħbieb meta wieħed minnhom wara wieħed minnhom ħareġ li ttestja pożittiv għal COVID. Din il-persuna qaltilna li kienet ikkuntattjata minn tim tal-contact tracing, però għalula li kull mandat tagħmel 14 days self-quarantine u m'għandix għalfejn tagħmel swab test. Given this, xtaqt insaqsi jekk kienx hemm xi bidla fil-proċedura tat-testing u contact tracing f'każijiet hekk. Mistoqsija fuq ir-rata tat-testing, tul l-aħħar ġimgħa rajna ftit inqas in terms of numbers minn dawk in-numri li drajna. So for example kien hemm ġurnata li kien hemm 1300 tests biss meta ikkumparat ma' l-2000 u fuqhom tas-soltu. X'inhi r-raġuni għal dan? Speċjalment given li ftaħna ġiex testing hubs ġodda. U l-aħħar mistoqsija jidher li għatanna dis-sitwazzjoni fej fuq il-medja soċjali hemm nies li mhumiex uffiċjali jagħtu informazzjoni li ġieli tkun veritira, ġieli tkun falsa, ma tkunx taf eżatt minn fejn ġejja, ma tkunx ġejja minn sorsi uffiċjali. X'inhu l-messaġġ tiegħek lin-nies lil dawn in-nies li qed ixerdu dal-informazzjoni u lil dawk li jsegwu dawn in-nies li jxerdu dal-informazzjoni?
Fuq il-contact tracing, bħalma tajjeb aħna meta jkun hemm każ min ħadem il-case management u mbagħad jidħol il-contact tracing team li huma jevalwaw min kienu l-persuni li kienu f'kuntatt close ħafna mal-persuna. Ikollok każijiet li jkunu close contact, dawk il-każijiet li jkunu f'close contact mal-persuna, dan ikun qiegħed jitpoġġa f'kwarantina li ngħidu li hija obbligatorja wkoll. Infatti joħroġ ukoll mill-liġijiet li għandna aħna, allura għandek kwarantina obbligatorja ta' 14 il-ġurnata minn meta kien hemm l-aħħar exposure, u aħna hemmhekk ukoll nagħmlu rakkomandazzjonijiet biex dawn il-persuni jmorru jagħmlu t-test, però it-test nagħmluh wieħed ieħor qisu fuq il-5 ġurnata minn meta kellhom l-exposure. Ħalli hemmhekk inti taqbad l-iktar ċans li dan il-persuna jekk joħroġ pożittiv, joħroġ pożittiv. Mbagħad ikollok nies oħrajn li ma jkollhomx daqshekk kuntatt, li l-kuntatt ikun minimu u dawn in-nies aħna ngħidulhom biex huma jkunu qegħdin isegwu jekk għandhom xi sintomi jew le. U allura hemmhekk inti tkun qed tagħmel din id-distinzjoni. L-iktar importanti huwa dawk in-nies li jkunu ġew defined bħala close contact, dawk ikunu nies li jkunu qegħdin tpoġġew f'kwarantina u li anka jsirilhom it-test ħalli aħna nassiguraw li dawn ma jkunux qegħdin f'riskju għal ħadd ieħor. Fuq ir-rati tal-ittestjar, takru li kellna żmien fejn kellna bżonn nagħmlu ħafna testijiet għaliex kellna numru ta' nies li kienu qed ikunu simptomatiċi, kellna numru ta' nies li wkoll minnhom kienu nkwetati u jridu jagħmlu t-test u allura aħna żidna wkoll il-ħabs tagħna kemm għal dak il-perjodu manka bi preparazzjoni għal dak li jista' jiġi la darba issa jkollna wkoll l-istaġun tal-influenza. U allura aħna l-testjar isir propju skont id-domanda li jkun qed ikollna. U niftakru wkoll li ħafna drabi fil-weekend ikollna inqas testijiet li kienet xejra li konna qegħdin naraw dawn l-aħħar ġranet. L-iktar importanti għalina huwa li aħna nkomplu nsaħħu l-testjar tagħna bħalma tafu meta naraw li ma tantx ikollna testijiet aħna nibdew nagħmlu wkoll random testing in-nies li m'għandhomx sintomi. U issa wkoll parti minn dak it-testijiet ħajkun qed jiżdied ukoll biex inkun nistgħu nagħmlu aktar it-testjar lin-nies il-carers. Punt importanti li semmejt inti huwa fuq informazzjoni li tkun qed tiġri kullimkien, speċjalment fuq is-social media. L-appell tiegħi huwa li segwu il-bulletini li noħorġu ta' kuljum. Aħna mill-bidunet wednikom trasparenza, wednikom il-ħin dejjem fin-nofsija li noħorġu ta' kuljum l-infografik, ġifieri hemmhekk hemm l-istaff li dedikazzjoni kbira jara eżatt li waslilkom l-aħjar informazzjoni li jkollna. Fakkarkom li ħafna mir-riżultati joħorġu bil-lejl. Allura aħna nkunu qegħdin filgħodu naraw eżatti kemm kienu n-numru ta' każijiet li qed ikollna ta' kuljum u anka qegħdin intukom informazzjoni dwar il-każijiet li jkun hemm tal-ġurnata ta' qabel ħalli intkom tibqgħu aġġornati ta' kuljum. L-informazzjoni nappella lilkom ġurnalisti li dejjem ħdimtu magħna tajjeb, minn manka lill-pubbliku speċjalment biex isegwu dawn l-infographics li joħorġu ta' kuljum, għaliex dik hija l-informazzjoni li hija korretta. Sallimlek Professor Gawċi, Sekarjana mit-Times of Malta. Xtaqt insaqsik forsi stattina iżjed dettal dwar il-persuna li ttestjat pożittiva it-tieni darba. Meta kienet fieqet l-ewwel darba dil-persuna u forsi kemm kien iż-żmien wara li reġgħet ittestjat pożittiva. Taħseb li dak kien każ fej il-persuna fieqet u reġgħet ħadet l-infezzjoni li jew il-virus kien dormant. U l-aħħar ħaġa, bidlet forsi kif titrekjaw il-pazjenti li jkunu fiequ jew wara ġifieri il-monitoring li tagħmlu wara li jkunu discharged. Di persuna propju ħareġ ir-riżultat il-bieraħ, allura hija waħda minn dawn il-każijiet li nkunu rrapportajna llum. Kienet pożittiva propju fit-13 ta' April u mbagħad ġiet dikjarata bħala recovered on the 27th of April. Li ġara propju li l-persuna reġgħet ittestjat pożittiva propju issa ir-riżultat ħareġ il-bieraħ. U hawnhekk għadda perjodu mhux ħażin. U allura kif spjegajt qabel is-sitwazzjoni tidher li probabbli dil-persuna tkun għandha infezzjoni li hija ġdida. Però kif propju jiġu klassifikati qegħdin nistennew l-ECDC li toħroġ linji gwida fuqha għaliex din mhix l-ewwel darba li ġiet irrapportata fil-litteratura barra minn Malta, fatti l-ewwel każ kien irrapportat propju anke f'Hong Kong, u allura aħna rridu l-linji gwida ta' kif l-aħjar nkun nistgħu nikklassifikaw dawn il-każijiet.
Good afternoon, Professor Gauci, Laura Calea from the Malta today. We have two questions. Our first is if you could shed some more light on the care home situation in regards to how many care homes have this problem, and also if the elderly are being isolated in the care home itself. And our second question is regards to the Turkish road workers at the Marsa flyover. Has a risk assessment been conducted? Mela, fuq il-care homes għanna dar minnom li għanda 13 il-kas li minnom żewġ carers, għanna dar oħra li għanda 2 cases u għanna dar oħra li sal-kazijiet li rapportajtilkom fil-bubbles li namlu tal-clusters kienu 18, pero fil-numri bejn il-biraħ u l-lum kien hemm 14 il-kas ieħor ġvien totali kien hemm 32 cases. Meta jkun hemm każijiet fl-old people's homes, dawn l-ewwel nassessjaw il-qagħda klinika ta' dawn il-persuni li huma pożittivi. Jekk dawn naraw li għandhom bżonn kura sekondarja li għandhom bżonn jidħlu l-isptar fil-wards tagħna li huma apposta għal COVID. Però jekk naraw li huma jistgħu jiġu jieħdu ħsiebhom propju fid-dar tal-anzjani stess, dawn ikun qegħdin żammu fid-dar stess fejn qegħdin imma dejjem f'iżolazzjoni u anke b'kura ta' infection control biex nassiguraw li ma jkunx hemm trasmissjoni kemm tista' minn resident għal ieħor. U għalhekk dak it-training ukoll ta' infection control huwa importanti ħafna. Fuq il-workplace cluster li kellna fuq nies li qegħdin jaħdmu fuq il-Marsa Junction, hemmhekk aħna l-assessjar tagħna huwa li meta kellna ftit każijiet minnhom li kienu pożittivi, aħna rajna min kienu dawk il-każijiet li huma pożittivi u ttestjajna wkoll numru oħrajn minn dawn il-persuni biex naraw kienx hemm iktar li kienu pożittivi u propju dawk li kienu pożittivi ikunu qegħdin iżolati għalihom u mbagħad l-oħrajn li kienu f'kuntatt magħhom ikunu qegħdin f'kwarantina. Sakemm aħna naraw li dawk il-pożittivi jkunu fiequ, allura jkun jistgħu jiġu rilaxxati u dawk li jkunu qegħdin f'kwarantina ikunu għaddew l-14 il-ġurnata minn kwarantina. Bejn l-ewwel u t-tnejn ta' Settembru nstab każ fi skola sajf fir-Rabat. Fit-8 ta' Settembru ġenituri kienu ntalbu mill-koordinaturi biex joqogħdu fi kwarantina mandatorja. Għaliex kien hemm dewmien ta' ġimgħa biex ġew informati l-ġenituri. U jekk ikollok tidentifika bħala post ewlieni minn fejn il-persuni f'Malta qegħdin l-aktar qishom jimirdu mill-virus biex joqogħdu iktar attenti x'ikun dan il-post. Grazzi. Niftakru li meta aħna jkollna il-każijiet pożittivi, kif joħroġ ir-riżultat aħna mill-ewwel nibdew nagħmlu kuntatt mal-persuni, l-individwi, ġifieri jekk ikunu tfal aħna nagħmlu kuntatt mat-tfal, tajjeb, il-ġenituri tagħhom, u mbagħad nagħmlu kuntatt ukoll mal-iskola ħalli huma jkun jistgħu jagħtuna l-informazzjoni kollha ta' min kienu dawk it-tfal u l-ġenituri tagħhom li setgħu kienu f'kuntatt mal-persuna. U allura kif ikollna l-informazzjoni immedjata aħna nkun nistgħu l-persuni npoġġuhom ukoll f'kwarantina. Meta nħarsu naqra x'qed jiġri u tajjeb qed inti li aħna nagħmlu l-evalwazzjoni tagħna biex nkun nistgħu nidentifikaw fejn huwa l-iktar riskju. U bħalma rajtu wkoll mill-grafika ta' il-clusters fejn qegħdin ikunu, hemm ħafna affarijiet x'iridu nkomplu nsaħħu, speċjalment il-miżuri ta' social distancing. Waħda minnhom hija fuq il-postijiet tax-xogħol li hemm ħafna xi jsir fejn diġà ħafna postijiet tax-xogħol ħadu l-miżuri li hemm ta' mitigazzjoni, li inti kollok distanzi minn persuni għall-oħra u li anka fuq il-postijiet tax-xogħol ikun hemm protokolls anka ta' kif jintlibsu l-maskri wkoll. Dan huwa benefiċċju kbir fejn inti l-persuni tista' tnaqqas ir-riskju li jkollok trasmissjoni minn persuna għall-oħra. U wkoll l-appell ieħor huwa li kemm jista' jkun innaqsu li jkun hemm il-gatherings ta' nies li huma ikunu ma' xulxin. Nafu li aħna l-familji tagħna tradizzjonalment jħobbu jiltaqgħu ħafna ma' xulxin, però rridu niftakru li meta inti tkun qed tiltaqa' ma' nies li huma barra mill-household tiegħek, dawk huma b'riskju li jista' jkollhom il-virus u allura jistgħu jgħadduh lil xulxin. Allura hemmhekk
għandna naqsu kemm nista' jkun dan il-kuntatt. U jekk aħna ħankunu qegħdin flimkien, idealment nkun nistgħu nsibu postijiet fejn inqas riskju, allura postijiet bħal barra għandek inqas riskju. U allura dawn il-mezzi ta' prevenzjoni dejjem jekk aħna noħduhom u nsegwu lilhom dejjem tkun qiegħed kemm tista' tnaqqas ir-riskju u tindentifika fejn propju tista' issaħħu iktar. Sellimlek, Prof. Gawċi. Fl-aħħar jiem rajna kien irrapportat fuq il-BBC li jista' jagħti il-każ li l-swab test qed jaqbad xi frak tal-virus mejjed u jagħti false positive. Xtaqt ir-reazzjoni tiegħek dwar dan u rajna wkoll kif dawn l-aħħar jiem il-numru ta' persuni li rriżultaw fil-pożittiv għal COVID-19 kien wieħed iktar stabbli u fi ġranet kellna anke numri jinqas. Kemm tara li dan forsi qed jifforma trend ma' l-appelli li qegħdin tagħmlu biex in-nies jużaw il-maskri u anke ma' kemm in-nies qed jobdu? Grazzi ħafna. Iva, sar studju wkoll fejn kienu qegħdin jaraw meta inti tagħmel is-swab test, inti tieħdu laboratorju u hemmhekk tkun qed tara partiċelli minn dan il-virus. Issa, it-test li jsir tal-PCR ma jkunx qiegħed jidentifika kemm hemm partiċelli, infatti jsir dak li jgħidu l-augmentation biex inti kemm tista' propju tiddetektjah. Allura propju ma tistax tidentifika persuna jekk għandux ħafna jew inkella għandux ftit minn dawn il-partiċelli tal-virus. Ir-riżultat ħajoħroġ, infatti ħafna nies jgħidulu negative jew positive, aħna ngħidu detected jew inkella not detected. U propju dak qed jindika jekk il-persuna kellux għall-inqas xi ftit minn dan il-virus. Għaddejja riċerka fuqha bħalissa, però m'hemm xejn li huwa definit, aħna bħalissa qegħdin nieħdu li kwalinkwa każ li ħajjiġi detected, ġifieri ħajjoħroġ li huwa pożittiv, dak nittrattawh bħala każ li potenzjalment ikun jista' jinfetta lil ħaddieħor. Allura dak il-każ jiġi iżolat u l-contact tracing kollu jsir. Għaliex bħalissa dejjem qed niskopru b'dan il-virus u l-aħjar mod li dejjem nkunu kawteli u nieħdu l-prezzi ta' prevenzjoni kollha. Il-trends tagħna ivarjaw ħafna. Bħalma qed jiġri fil-Ewropa wkoll qegħdin naraw li jkunu numri tilajn u mbagħad jerġgħu jinżlu mbagħad jerġgħu jitilgħu. Jiddependi ħafna minn xi jkun qed jiġri fil-pajjiż. Jekk inti ħajkollok event li tista' tikkaġuna spike bħalma rajna qabel, hemmhekk ħatara numru ta' nies u allura n-numri jkunu qegħdin jitilgħu. Jekk inħarsu x'qed jiġri madwarna qegħdin naraw li l-maġġor parti tan-nies qegħdin isegwu anke social distancing u anke qegħdin naraw in-nies qegħdin isegwu l-appelli tagħna tal-maskri. Li nixtieq iktar nara hija li n-nies jilbsu l-maskri iktar sew. U nappella wkoll li n-nies jieħdu ħsieb xulxin. Meta nieħdu ħsieb xulxin, jekk niftakru li persuna inti ma tafx jekk indix qiegħed tiġġor il-virus, allura inti tillimita kemm tista' l-kuntatt ma' persuni oħrajn, speċjalment ma' nies li huma vulnerabbli, hemmhekk għandna nkunu qegħdin inkomplu nikkontrollaw din is-sitwazzjoni. U anke nappella biex nevitaw il-folol u fejn hemm ħafna nies, għaliex dan huwa l-aħjar mod li aħna nistgħu nikkontrollaw. Nsellimlek Professur Gawċi Ruth Castillo minn TVM, liema huma t-tliet djar tal-anzjani fejn hemm il-COVID u kemm mill-persuni infettati huma residenti anzjani f'dawn id-djar. Issa, il-persuni li jinsabu rikoverati fl-isptar, forsi aktar dettal dawn huma anzjani, huma persuni li għandhom kundizzjonijiet oħra, x'inhi l-istampa ta' dawn il-persuni, u dwar l-edukazzjoni smajna ħafna dwar skejjel primarji u sekondarji, l-istituzzjonijiet post-sekondarji u terzjarji, x'inhi s-sitwazzjoni, x'se jsir? Grazzi. Fuq id-djar tal-anzjani għandna 13 il-każ Casa Antonia li minnhom hemm 11 residenti u 2 kienu carers. San Paolo kellna żewġ każijiet f'residenti u fir-residenza ta' San Giuseppe kellna 32 cases, 7 carers u 25 li kienu residenti. Palmettilkom hemmhekk għaddejjin il-miżuri kollha meħtieġa u propju bħalissa wkoll qegħdin hemmhekk biex nevalwaw is-sitwazzjonijiet. Il-persuni li għandna fl-Infectious Diseases Unit għandna 4 persuni li huma l fuq minn 80 sena, persuna li għandha fuq xi 74, persuna oħra 44 u persuna oħra ta' 37. Li
Bħalmettilkom għandna 3 minn dawn il-persuni li huma mhumiex qegħdin f'kundizzjoni stabbli u dawn huma minn dawk li huma il fuq minn 80 sena. Dak kienu mistoqsijiet, nirringrazzja l-ġurnalisti tal-ħidma tagħkom, nirringrazzja lill-pubbliku, dejjem nappellakom biex issegwu l-miżuri, tieħdu ħsieb saħħitkom, tieħdu ħsieb saħħet dawk ta' madwarkom u jekk ikolkom xi sintomi kelmuna fuq il-111. Grazzi.